Mil-bidu ta' din is-sena skolastika 4 liema tal-edukazzjoni fiżika ġew maħtura miċ-Ċentru għall-Edukazzjoni Fiżika u Sport biex jiffukaw fuq programmi li tagħmel parti minnhom Special Olympics Malta. Dan tħabbar waqt żjara li jagħmlu fl-iskola primarja tal-Karkara il-President ta' Special Olympics Malta Dr. Lidja Bela u l-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana. L-4 liema attendew taħriġ volontarju matul ix-xhur tas-sajf li kien organizzat minn Special Olympics Malta u bħalissa qed iżuru l-iskejjel primarji kollha. F'kummenti Dr. Lidja Bela saħqet dwar l-importanza tal-inklusività fil-qasam sportiv. 4 għalliema, 3 stazzjonati Malta u waħda ġewwa Għawdex ħadu taħriġ speċjalizzat mill-Special Olympics Malta fejn se jkunu qegħdin jiffukaw b'mod partikolari fuq taħriġ u programmi li joffri Special Olympics Malta. Dan il-programm huwa sinjal ċar kemm bħala pajjiż kemm bħala gvern qegħdin nagħtu attenzjoni partikolari fuq l-inklusività. Min-naħa tagħha l-Ministru Caruana qalet li dan huwa pass ieħor importanti fuq diversi livelli għaliex qed tingħata importanza għal edukazzjoni holistika. Jagħmlu sezzjonijiet ta' attività fiżika ma' tfal illi għandhom abilitajiet differenti. Bekk mhux biss ikollhom ħajja iktar sana jipprattikaw l-isport, imma nkunu wkoll qed inqarbuhom lejn il-ħajja sportiva u eventwalment ukoll potenzjal illi jipparteċipaw ukoll fl-Special Olympics u fl-attivitajiet illi jorganizzaw Special Olympics Malta. Intant aktar tard matul din is-sena skolastika Malta ser tilqa' l-Special Olympics Invitational Event.